Ma tifhimiex imma din l-indies. Ħajmin kien qed-tgħidli Charmaine, f'dar jumejn kellhom 3700 telefonata pereżempju. Ma tifhimx. Jien nifhem li n-nies jkunu informati, però ma nistax nifhem din mask hysteria kollha daw il-ġen kollu biex nixxu l-ikel. Jien hemmhekk in-nies qed narhom jibżgħu li ħajmutu bil-ġuħ, mhux bil-coronavirus, ir-raġuni sempliċi hija li x'kafef fejn kemm is-sapun fejn taħsel idejk, mimli jinbaqgħu. Mela mhux nibgħu nqerdu l-virus, qegħdin nistokjaw u nitfgħu id-dar biex meta mmorru dan. Jibdejt nara shopping list pereżempju 8 kilo sokkor. Li mhux bil-coronavirus ħadmu is-sinjura jew is-sinjur, imma bid-diabete. Sorry. I mean, dik li qed nara ngħidha sens umoristiku imma mbagħad hemm il-lat serju wkoll li pereżempju dawk in-nies din ġrat fl-aħħar tax-xahar kemm inqas irċieva l-paga. Min qiegħed literalment jistenna l-paga biex imur jagħmel ix-xirja għax hawn min jistragilja saħar tax-xahar il-paga ma ġebbidlux. Kulħadd ma jixtara bl-addoċ mill-ewwel trolleys saru ħommhom kemm anke vannijiet kien hemm min nafaq 2000 u 6000 euro smajt jiena. Tajjeb, 2000 euro tfisser 3 xhur paga minima ta' kważi. Ħsibna f'dawk in-nies li forsi m'għandhomx biżżejjed flus jew forsi kienu xogħol kif kont jien l-ewwel wieħed li ma laħqux imorru jixtru. Jispiċċaw bil-ġuħ il-familji, mela l-familji tagħhom mhux ukoll għandhom dritt jixtru l-ikel. Mhux qed ngħid m'għandekx taħseb jekk qed tinkwieta aħseb għal ġiex pakketti żejt imma sfrenat kienet. Marija, kif tispjegajt bħala soċjologa? Soċjologikament il-fenomenu interessanti ismu minn ħafna lati, ġifieri aħna qed nitkellmu fuq elementa ħarġu ħafna differenzi soċjali, ekonomiċi u anke kulturali. Nibdew mill-klassiżmu, mela inti għandek element li għandek klassi soċjali li kellha l-cash flow li tista' tmur u taqbad u tixtri kif qed jispjega Russell u ovvjament min ma jistax kellu joqgħod daqsxejn iktar lura. Min jista' jaħżen, jista' iktar milli għax ikollok il-cupboards mimlijin, iktar ikollok moħħok mimli serħan għax dik finalment dak huwa simboliżmu l-cupboard mimli kull ma jtini serħan tal-moħħ sa ċertu punt għalissa għax li kell mhux nieqes sa ċertu punt. Ġifieri din id-differenzi soċjali ħarġu. Il-klassiżmu ħareġ ukoll nemmen jiena mill-aspett kulturali, ġifieri hawn min bdaw in-nies iddieħa ħafna speċtati eżagġeraw, wara x'injoranza, isnadna fi żmien il-konvoj ta' Santa Marija. Jiena dil-ħaġa għaddejt minnha meta kont żgħira jien niftakar il-gwelra tal-golf fid-disajnijiet u l-istess fenomenu kien ġara ġifieri, supermarkets dak iż-żmien ma tantx kellna supermarkets ta' din l-iskala. Pereżempju meta jkun hemm il-Black Friday. Dawn li qed jitmejlu bihom ma jkunux wara l-bieb, jistennew biex jixxu l-istereo. Ma d-blak ma nitmejlux. Jkunu wara l-iskrin ukoll. ċertu nies it was part of the fun naħseb jiena li marru supermarket. Le marru jaraw marru Li ma tgħidilha mass hysteria di Marija. Iva, hemm element ta' mass hysteria, hemm element ta' paniku soċjali, hawn minn ħafna jirreferi għali anke bħala moral panic għalkemm id-distinzjoni hija daqsxejn differenti għax moral panic meta tattakka xi valur, pereżempju hawn min jaqbdu moral panic għaliex jaħseb li jekk nintroduċu l-leġizlazzjoni favur l-abort, hemmhekk qed tattakka l-valur tal-ħajja. Paniku soċjali huwa daqsxejn differenti teknikament għaliex inti bil-paniku soċjali hemm interruzzjoni tar-ritmu tas-soċjetà normali. Mela għandek fejn soltu supermarket jista' jkun biżi ma mhux daqshekk. Hemmhekk il-pattern soċjali li nimxu bih normali mhux hawn minn forsi tfal qed jibgħathom skola jew child care center, speċjalment fejn l-attendenza mhix ta' bil-fors. Ġifieri diġà biddel il-pattern tiegħu min ikkanċella safra, pereżempju jiena il-ġimgħa dieħla kont ħansifer ikkanċellajta u kkanċellajta mhux għax nibża daqshekk li jaqbadni l-virus imma għax ma nixtieqx li wara meta niġi lura inkun nixtieq insegwi l-protokoll kif qal Ġanni imma allura l-4 speċta ma nkunx nixtieq li ma nisfratta r-rutina tiegħi.